Għaqdiet volontarji mhux se jintalbu iżjed iħallsu biex jivverifikaw jekk il-ħaddiema u l-volontira tagħhom għandhomx isimhom fir-reġistru tal-ħarsien tal-minuri. Ħabar dan il-Ministru Owen Bonnici li spjega kif sissa għaqdiet volontarji bħala għaqdiet oħra kienu iħallsu 15 euro għal kull talba u kważi 4 euro oħra għal kull notifika. Talbiet li huma obbligati jagħmlu biex jiżguraw li l-ħaddiema u l-volontira tagħhom jistgħu ikollhom kuntatt mat-tfal. Il-Ministru Bonnici spjega li matul din is-sena daħlu 419 il-rikors u b'kollox bejn l-2015 u l-2017 ammontaw għal 887, ħafna minnhom minn għaqdiet volontarji. Għaqdiet li għalihom kull euro jott, kif spjega Mario Paċ Paraskandalo mill-Kunsill Malti għas-settur volontarju. Din hija xi ħaġa importanti biex huma ħajkunu qegħdin jaġixxu b'mod korrett skont il-liġi, iserħu ras il-ġenituri nkunu nistgħu naġixxu b'mod iżjed korrett. Hija xi ħaġa li hija importanti ħafna fejn qed innaqsu l-ispejjeż minn fuq is-settur. Ir-Reġistru tal-Protezzjoni tal-Minuri jiġbor fih l-ismijiet tal-persuni li l-qorti tkun sabet ħatja b'reati kontra persuni taħt l-età u għaldaqstant titfa' isimhom f'din il-lista. Lista li mhijiex aċċessibbli liberament sabiex tipproteġi l-identità tal-istess minuri. Il-Segretarju Parlamentari Clifton Grima li mill-uffiċċju tiegħu ħarġet din l-inizjattiva spjega l-impenn biex ikunu protetti l-iktar vulnerabbli fosthom tfal u biex għaqdiet volontarji iżommu mal-obbligi mitluba mill-liġi. Il-Kummissarju għall-Għaqdiet Volontarji, il-Professur Kenneth Wayne, tkellem dwar l-importanza li għaqdiet volontarji ikollhom ħidmithom iffaċilitata biex isiru l-verifiki meħtieġa li l-volontira jkunu mħarġa skont il-bżonn u jkun hemm kodiċi ta' mġieba. Il-kelliema ssaħħu fuq l-importanza ta' din il-miżura li se tagħti lok lil mijiet ta' persuni li jaħdmu aħjar u b'konformità mal-liġi u fl-istess waqt il-flusi frankati jintużaw għal ġid tal-għaqdiet u l-minuri li jattendu fihom.